L-attività fis-suq tax-xogħol żdiedet b'5.7% meta wieħed iqabbel l-2015 mal-2011. Dan skont tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li qal li din iż-żieda hija primarjament dovuta għaż-żieda ta' nisa fis-suq tax-xogħol. Is-sehem ta' nisa tela minn 44.7% għal 53.8%. Titjib konsiderevoli għalkemm ir-riżultat ta' pajjiżna baqa' inqas b'saħħtu mill-medja Ewropea. Fl-istess ħin baqgħet tkun reġistrata differenza fil-ħlas bejn nisa u irġiel, għalkemm f'Malta is-sitwazzjoni baqgħet aħjar minn dik Ewropea. F'Malta differenza kienet 10.6% sal-2014, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea titla' għal 16.7%. Kien irreġistrat ukoll titjib fejn għandhom x'jaqsmu dawk li jitilqu mill-iskola kmieni, rata ta' 19.8% fl-2015, tnaqqis ta' 2.9% meta mqabbel ma' 4 snin qabel. Fl-istess ħin kienet irreġistrata żieda sostanzjali fost dawk li komplew l-edukazzjoni terzjarja bl-iktar żieda kienet fost in-nisa. Malta tispikka fejn tidħol ir-rata ta' qatt. B'din l-istatistika tikkonferma li s-sena li għaddiet ir-rata ta' qatt f'pajjiżna kienet in-nofs ta' dik irreġistrata fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.